nofsillej fil-palazz fejn naħdmu ngħixu ġat waħda tinkiter li gerxet il-kollha sa anka lil pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kontet ngħidilkom għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, niftuħ dejjem il-bib, kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Ommi x'ħolma kera kelli. Kien hemm l-arloġġ qed idoqq it-tokki ta' nofs il-lejl. Doing, doing. U mbagħad rajt il-Bertu. Bertu. U beda jgħidli statwa, statwa. Ommi xi tgerfixa ta' ħolma di. Ajma, ħanara kif ħana li jiena naqra moħħi ta'. Bit-tindif żgur li le? Bil-ktieb hi, bil-ktieb. Ejja, ħati ġiftijak skartizza hi, għandek bżon dan naqa break. U Bertu forsi jitlaq naqra minn moħħi. Ara kemmi ħelwa, Zaffarina z-zebra. Għana raftit, xanna l-lum. Jum fost l-oħrajn, fil-ġungla, twildet zebra bl-isem ta' Zaffarina. Din iż-zebra kienet differenti mill-bqija ta' zebri l-oħra, għax din twildet mingħajr strixxi. Zaffarina bdiet tikber u bdiet tmur ħdej il-merħla tagħha. Hemm bdiet tiltaqa' ma' ħafna zebri oħra u bdiet tinduna li kienet differenti minnhom. Papà, jiena kif m'għandix strixxi bħall-oħrajn? Zaffarina kienet ta' spiss tistaqsi lill-missiera. Missiera kien jgħidilha li forsi xi darba ifittxula. Baqa' għaddej żmien u Zaffarina baqgħet tistenna li xi darba ikollha l-istrixxi. Imma dan qatt ma ġara. Għalhekk Zaffarina kienet dejjem imdejqa u ddeċidiet li tmur tfittex l-istrixxi fil-ġungla. L-ewwel ma ltaqat kien mal-junfant li kienet jikol il-ħaxix. Ma rajtx l-istrixxi tiegħi hux? Staqsietu Zaffarina. Le, imma forsi jekk tidħol aktar fil-qalba tal-ġungla, issibhom, għalilha lill-junfant. Zaffarina kompli tfittex sakemm iltaqat mal-jun li kienet jistrieħ wara ikla. Ma rajtx l-istrixxi tiegħi hux? Saqsitu Zaffarina. Le, imma forsi jekk issaqsi lix-xadina hi tkun taf, għalilha lill-jun. Zaffarina marret tfittex ix-xadina u sabitha tiddendel ma' siġra. Xadina ħelwa, ma rajtx l-istrixxi tiegħi hux? Saqsita Zaffarina. Le, imma l-ġiraffa għandha unqa twil u tkun tista' tara aħjar, komplet ix-xadina. Zaffarina baqgħet miexja sa maltaqat mal-ġiraffa. Ġiraffa, ma rajtx l-istrixxi tiegħi hux? Saqsit iż-żebra. Le, jiena qatt ma rajt xejn, qaltilha l-ġiraffa. Iż-żmien baqa' għaddej u Zaffarina baqgħet tfittex l-istrixxi fil-ġungla. Ma setet issib l-istrixxi mkien u għalhekk baqgħet dejjem qalba sewda. Iddeċidiet li tmur tkellem il-ħabiba tagħha l-kokka biex tkun tista' tgħinha. Lil-kokka sabitha ġew waħda mis-siġar l-aktar xjuħ li kien hemm fil-ġungla. Kokka, tista' tgħidli minn fejn ħansib l-istrixxi biex inkun bħal żebri oħra? Saqsita Zaffarina. Illi nista' nagħmel hu li nieħdok għand xi ħadd u jisbolok ftit strixxi jekk dik hija xewqa tiegħek, qaltilha l-kokka. Iva, hekk nagħmlu, nixtieq inkun bħal l-oħrajn, qalet Zaffarina eċitata. Il-kokka waslet il-Zaffarina għand l-ere fil-junfan tal-ġungla. Kif Zaffarina waslet ħdieħ, bdiet tara ħafna annimali oħra. Dawn l-annimali kienu jidhru differenti mill-annimali li s-soltu kienet tara Zaffarina fil-ġungla. Kien hemm tigra bla strixxi, xadina mingħajr demb, pantera b'siqsar minn oħra
u għasfur bġewna ħitwal mill-ieħor. Zaffarina marret tkellem il-liljunfant l-għaref u dan qalilha: hawnhekk jiġu ħafna annimali li jkunu xi ftit differenti mill-annimali l-oħra u jien nipprova ngħinhom. Zaffarina ħarset ħarsa madwarha u ddeċidiet li tmur lura d-dar mingħajr ma tagħmel l-istrixxi. Kif Zaffarina waslet id-dar, kulħadd feraħ biha. Iż-żebri l-oħra kollha bdew ipinġu ħafna disinji sbieħ fuq Zaffarina biex juruha kemm iħobbuha. Tara Zaffarina li m'għandekx strixxi, mhu se jnaqqas xejn milli tkun sabiħa. Jista' jkollok disinji differenti, qalilha missiera. Zaffarina tgħalmet li min ikun differenti xorta jista' jkun ferħan u speċjali.